soon nowardi he presents mark atso party Komplament tal-ħati tajb l-kulħati, jena marka t s din nil-għalkom għal t-kullawa, dillum bi kbir miħi kollega amatissima, Kristin Delikata. Bonġu, Kristin. Bonġu, Marko, bonġu l s-semmi Vera kollega amatissima, għalix Nis hobbuk ħafna, għahna n-hobbuk u koll, kollegi tija. Grazzi, ħafna, u nisem barra hobbuk Għandik program ħafna matul il-ġima, jena l ktar li kolli ċans nisimma u ovvjament, ovvijament, għalix pal-sajf. Komdejt l iskola l matul il-ħintar program tiħin skola, pero ġil noqt nisma xie si bitċa zaħira fuq Spotify ukoll fl flasġija għabel ab, norru u tek noqt nitħan nisma ta' Kristin ħana raġam li tirlu Il-program li murtajja bħafna da' fuq RTK, għaw fl-istazzjon ta' na l vera vera ta' jibin servej wara servej l udjenzi kem ta' RTK manki tal-programm program tiħak dejjem komplu jizdijetu. Ġifiri proset tal-bitċa sabiħa. Il-li għattam il-li l-verita' u jina il verità però that is, det is the real truth li jina nejdi l Kristina, il-reġina ta' fil-ħodu mill istazzjonijiet kolla, il-għalix tirbaħ kważi l istazzjonijiet kolla bil-program ti, dikja l verita. Ija, kif ta' battajt, vjaċ kien dan bil-program ma' l-kulħat, vjaċ li sejlu jsejjer ta' xejn ta' snin mux ħażin, gbirt miħaw dal-program, unċidentalment, meta kont ħafna jżar, u il-mami kienet tisma ir radju fil-kċina. Dejjem kien jaffasċinani dan il-program ta' fil-ħodu, ġifiri jina fal-min jiftakar il-vuċiet ta' Suzim Malvejni, per eżempju ta Lilian Mestre illi dawn kienu vuċijiet ovvjament qabel kienem ta' Karmen Carbonaro Susan mal u Lilian Mestre l-vuċijiet li niftakar Ah, eh, fil fatt darba li niftakar kont għadżew xtitfall min l-skola jimmort maħħomin fil-program ta' Lilian Mestre u jitkellmu fuq affajli li namnu l-skola Eġifiri dawn l-ewenet kienu vera naħseb importanti fil-fixandir fil pajizna għaliex Isom waqfu dawk li kienu fil-bidu l-programmi għan-nisa. Illum għal l ħatma dux il-programm għan-nisa għaliex huwa l-programm

l-lo manka l-irġil, għakaj n-murant. Infatti, il-programm dejjem niftuħ għal. Eżatt, Niftuħ għal kullħat. L-etajiet u ma vari ħafna, ġifiri jenna fandek personi li jisomet jisimawna ek in their twenties s għanna fit l l li forsi t iktar informazzjoni fuq servizzi, fuq affarijiet relatati ma' familja

Illi għada ħajja, għazzja tal-la, tzija tzija Kien għandi jim tisma, u għada tisma dawn il-programmi ta' fil-ħodu tal-RTK Ta' u zema ta' titkellem, u xemplet l-RTK u tal-bito numru taħħa U bħdajt immuranda il-lenne Illa laħwa. U għitxi għarra, maħi ovjament kif dher fi u da Iġifiri, u bħajt immuranda sissa, ġifiri Ente illi, inti isa kħu jħet mitfalti għaxi l-ektiġi Għandi, gbirt maħħa letteralment u dak u għasabih ta' daw il-programmi ta' radio li. Il-sigrit ikun il-li ġviri il-programm apparti il-ħafna riċerka u suġġetti differenti, ġdak u l-jumi suġġetti differenti, jem il-mistidna li u ma jisom residenti fil-programm. Ġviri jieġu darba kull mistax darba kull xar, imman bat għandek ħafna kontenut ġdijt matul il-ġimgħa li jien naf ikun inkun xi ħaġa jew ġrat f'news din importanti li niddiskutuha. U kont ħana jt sigrit ikun f'dik li sib il-mistieden li kun parola faċile illi miħaw tista t-kommunika u toħroċ minnu din l-informazzjoni li jinti tkun teħtiċ fħin illi huwa rezervata għal-program U dak il missi dan ir-taħalli jen Iġifiri, u dinu kolija parti f l xolti għaj li dejem nistat nista un fittesh għal personi. Jentjek għat-t-sib, t-fittesh għal servizz l-lum t fuq Google, jew fuq Facebook u s-sib, kem trit? Bajjeb u għaw l-influencers jir-klama uffarit, pero ma t-tisma il-persona n-nifisa għat-t-t-kellem, jentjek għat-t-sati pressjoni tal-persona, t-sati mela dan nutar jafxinu jiejt. Mm. Da jistema umli, jistema orrajt. Allura, dik ta' l impatt, dik ta' għamil impatt, dik fuq Google u fittisht notar, jew mm. meta kienem xaħat fuq <tis> social media. Tisix li għal <tis ħafna <tis> snin fuq il-medzi tal-medja il-professjoniet jew il il-professjonisti li kienu meqjusa bħala tajbin. Jow l-aħjar kienu dawk il-professjonisti li jkunu fuq il-media, jiġifieri li kellhom din l-exposure ill minbidlu l-affarijiet imma għal ħafna zmin meta ma kellix is-social media, inti kif kont taf li jeżisti dak il-kirurgu. Jew kif kont taf li jeżisti dak l-avukat speċjalizzat f'dak is-settur partikolari, għax rajtu fuq televiżjoni, jew għax smajtu fuq il-radio. Però xorta il-radio kważi kważi l lumġi ġie me' television il-għalix anki iktar l udjenzi li namlu bil-radio, għafna drabi uh -huh. iktar mill-li għamlu programmi. U oh, jissuperaw il-programmi televizjoni. Il-radio għadu effettiv, għafna u kifet l-ekin il-nies ikollom e dikisa relazzjoni personali. Il-għalix differenza minn social media, aħna n-nies biex jisegwuna bi bi jazlu għuma. Mm -hmm. Mela n-nies qed jagħżlu li jdaħlu ġoddar tagħhom lilek, lili, il kull min jagħmel xi program fuq radio fuq it-television. Meta inti tmur fuq is-social media, jibdew jitlaw li ħafna li inti ma Jew għax mm -hmm. sponsored, sponsor, jew għax kunu boost. Yo, jew you might like l-algoritm staf kif, jiġifieri ir relazzjoni tan-nies ma xandara mal prezentaturi Ija xorta iktar intensa mill-li ma laffari ta' social media. Personalizzata. quasi. ija personalizzata. Unni xorta iridu jafsu dik il-bottuna biex li jenna id-daħluna Meta fuq social media, għafna affariet jitħlu fuqna minna jiraħna ma' nkunu. Eżat, allura forsi fil-bidu, meta nħol dan il-fenomenu tal-influencers, ma' kien iċċiftija, mill-lum li għaddu ċertu snin minn minn du daw l-influencers, naħseb in nies anka forsi minn reklama xorta għetimur l-ura għal dawk in nies bħalna illi l-inna il-nis id-dar jazluna biex nitlu id dar taħħum. U għalek ma taħġu jkelmu neħġu bdik l-konfidenza, jisom jafuna. Jisom jillom jafuna xe mit-sena. Aċaħna nitlu fid dar taħħum, inti kull jum f'dak il-kas. Jena dar Inkredibli, li nara stejjer li jibbatulna s-semmijat xoħut minnom nil-taqqa fuq barra. Soħut minnom ġilin ċempel ximkien jien għal xi servizz. U jarfu U jajdu li ħanejd lekien jien minn inti. Eżant. U jatu, u jgħatu u għek tħossuk daċħajn imnezza u kol għaxħtajt il-madof minnem wara. Jaf, jaf xiftijt dwar u kol. Imma għek il- Tantem sejjex nirakkontaw jena f-perżempju għandi semmija li jiexu f'pajjiżi il-bot ħafna minna u għek. U il ħafna li semmu minna u n fil-ħodu ħafna messagġi minn l per perżempju. Iġifiri. Persi nibda kmijina ħafna u ma jkun għadhom raqdux, persi nibda fis-sitta sif fil-ħodu. U ma ikon għadhom ma naqdux. Zgur, hemm id-differenza ta' Allura jisimgħu taf kif. Iġifieri u dawn huma semmija li jisimgħuna jennaf, naf pereżempju mill-Amerika, jisimgħuna mill-Awstralja. Għandi semmija tagħna partikolari tismani mill-Bulgarija tisma' ħafna l-programmi ta' mir-Renju Unit minn pajjiżi fl-Afrika, minn pajjiżi fil-Middle East, tiġifieri tibda tgħid il-madof. U dawn jisimgħu ir-radju għax huwa l-mezz ta' kif iżommu kuntat ma' Malta, ma Malta isa. u ma' servizzi li għawn. Iġviri dawni kollom bżon jennaf, per eżempju, għandhom diffikulta notarili. Eżat. U għallura li għom um importanti li jisimaw l-notar, jow għandhom diffikulta legali, jow jixi u jkuni fu iktar fuq il-qasam ta' s-saxħa kif jistaw jibbenefikaw minnu, jow għandhom problema ta' taxxa jow għandhom xie problema ta' servizzi soċjali. Ingredibli. Għamur nisimawlu għal-kanzonetta Kristina, bħallin komplu nitkelmu fuq għafna differenti, mi għan nisimaw di Tramps u nti Diamanti, pa' u mana. Skubna għu jiprezenta Mark Komplu nitkelmu ma' Kristin, għaber nismajna di Tramps u nti Diamanti, nti tħopi sifer, għaxa. Lekin għata għawde, xemma tħopi sifer anka l-barra. L-barra minn Malta, xali, xali. Felli ktar li tħop Kull imkien joġobni. Um, Ovvjament l-Italja għandu xejnek, soft spot. Jimmu soft spot, għandu hard spot, big spot. Mumeta yeah. nkun emmek, l-ewel ed nitkellem tajjeb bil-Italjan, għallura veru faċli biex. Kien jibdew jajdu li minn komuni. Mill-li ma naħat tal-Italja inti. Eħ. Għax jaxbu l italjan ma mibdew xaqbdu għart mill-li ma. Jien ġeneralment jaxbu li xie wahda sud tal-Italja. Xie Eh. U ta' kibqa, ovvjament, il-favoriti għaj, ġifiri, jissa jekk kun s-għallija, jekk kun iktar il-fuq. Anka jen. Joġobni. L-Italja nħosni home ħafna jen. Ġifiri, ma' nafxandi, pero vera nħosni home l-Italja. Eżempju, meta' mur, meta' mur l-Ingilterra, mux ma' nħosni x-tajp, nħosni tajp, għax kull ferin sifer, nħosni tajp, xun għapin sifer. Pero l-Italja, jek nejtan, jikollin Mill-roots tana, illi tiġbet tħiġbet ħafna lejn lejn dik in U kolli manki anki trobbija tagħna, il għaliex aħna trabbejna naraw it-televixin taljan. Eh. Tifhem? U għadna Għadna n Aħna pero però jiena f'awissu meta għamel dak il sigla u cartoons, li ħafna minnhom kienu siglew cartoons taljani. In-nies tibqa' kem kemm aħna ejja ngħidu minn min għandu 35 il fuq. Malta. kull Kulħat jaf il-songs taljani. Kulħat jaf il-kanzunetti. Kulħat jaf il-kanzunetti. Allura dik il ħafna u koll jinn għal inkunu jisnik ta' rettiċ. Jisa r-reklami għad Ezzat, u diski ta' r-reklami. R-reklami u diski ta' r-reklami. Mill-li konna n-segu. Ma jekk għol li li fej joġbuk, xpajizi joġbuk. Jien joġbuni ħafna u koll kulturi differenti. Iġifiri jenna fjek per eżempju sejra l-Italja u stotmur Roma, Milan, liħu pjaċire, l-ħwienet, nis kif ikunu l-ibsin, l-istess jek tmur Parigi per eżempju. Imman bat joġbuni postijiet bil-kulturi differenti. Iġifiri naf kulturi azjatiċi. Mort postijiet il Mort postijiet il-bot. Il il fejn, fejn, mort il-bot. Iġifiri mort il-Malazja, mort l-Indonezja l-Afrika għatma mort. Vera, n-għamilom daw tal-bot, għax jena liktar il-bot li mort, il-Brazil mort l-Amerika. Għawija, ma il-bot daw. Il-bot, ma per esempio Kalifornija, ek il-kulturi, mu mux differenti. I differenti il-kulturi. Għasek, per esempio, l-esperienza ti għajt l-Amerika, differenti għafna. Għalix jena kont fi state jismu Montana, ġo post jismu Mizzula il-liġi Northwest tal-Amerika. Allora, mux city Eżat, mux modernizzata pal California u l-Ojola. Ġifiri, viċin ta' fej kont kienem Glacier Park, Yellowstone, dawn huma. ma. Ma dik nis. Il-parks zbir. Għafna nis li għatma warru l-Amerika, ma if’mu Għax jahzbu l-Amerika, hija l-Amerika li naraw fuq il-television. Meta, it's reality. Il-għalix l-Amerika. Kull minn stat għalli Ja, differenti. differenti. U għuma li għam, dek għapparti li stati il-popolari ta' television bħal Kalifornija u għek, u Las Vegas u da' u għek, Għafna stati uħra għadhom jiexu jisom fi dinja tagħhom. taħħom. Illi jahna xikultant ma nifmu xaħna għazbu l-Amerika kollox modernizzat, meta l-Amerika jem stati li vera għadhom konservativi, anka fl <spam> style of living taħħom, u daw ta' għara anka fil-rizultati tal-elezzjoni presidenziali. L-istati l-iktar konservativi u li fejn s amerikani biss, li ma daħlu x barranin, u ma iktar per esempio li jivvuta l-ċertu kandidati u l-kandidati uħra. L-lura dikt fisser ħafna u l-Amerika kifett intija enormi. Oh, enormi. Il-Kanada t ħafna u koll pala pajis, nishtiq New Zealand, nishtiq u Fiji. In k'nishtiq kien mmur kolle. Nishtiq u mmur South America, Chile, l-Argentina, l-Argentina. K'nishtiq u Kuba nishtiq u jen Nasu fi preferija minn ku u sabiħa, eh? Sabiħa. Emmek kem m-post li jiet fil-oli, ħabba l-atmosfera inti tibda tistordi. Għafna nis jibdew jistordi. Għabba l-għolti t-tjur. Għax jiet l-għoli għafna. Għax jibda b kellu t-fajla taħdemem, għalli, għalli kif titlen fuq, għalli tibda t-ħossok, bejn fis sakra bejn ħajtik xaħġa, għalli mbati ġi għawke jgħu għaraf ftit, tjur għaraf t-tjur. Imma għek, sabiħtara l il-mużika tal-post, kif jitjallogaw ma U jina ektar njub jaxir, ma tansi, għal naf minn dak il-post. Taf kif? Ġviri, mux immur, immur grup, malti u dajem noqdu aħna biss. Taf kif? Il-fat li per eżempju, meta ta' kont l-Amerika, Kalifornija, vera, għamilt bib. Il-għali xinti fuq il-beach, ma tistax t alkohol. U fuq il-beċe għajdu l-verita, kullħat jaqbdu għabdit. Ta' tazza xaħħaġa, ta' fkiv, mħiċa ta' t-ixrob l-ilma. Allura jen konti m-mur nisġi bot, jima ma' nisġirob xieġi, mħiċ b'nidem l-nisġar, jowna għad nisġirob kull-jumma, ma' ġellim ta' n-kunferi l-bahar, n-kun m-sieferi U biex t-ixrob, tritt toħroċ fuq triq. Għaxi, mux permess

Imbat jajdu l-ek, on Instagram taf kif? Let's say U l-fatt li Allura n-network ti vera U inti l-fatt li s-sirina f Kulturi differenti, xe l-Amerika xort għandu maffari differenti Differenti minna jina nara li bħala persona Ta għamil niktar sin juħ Nis-sir taf nisohra, minn Min paħizi uħra, l-mentalitaj min mod kif jahazbu Il-kultura tal-Malti u għal naħzbu li d-dinja jgħja d-dittika ta' gżira, ġifiri, jgħem da' xejn di l-ideja li d-dinja din il-blata. Forsi u kol matul izminijiet għal-itna, ġifiri ma' konix miftuħa da' sekk għal-kem dejem nejdu u dejem għalbna miftuħa l-ħatti għorwa turisti li jħiġu jizuruna. Imma jisu down kienu jibbezzawna persuni ta' persuni barranin. Illum il-folja mbidlet, ġifiri illum il-ġirintana barranin. Jina l iskola tijie. Nirċivu servizz minant il-barranin. 20 sena San Paul il-Bahar dim kelli tfal barranin, familji barranin, għatma kelli problema plus ma naħsib xan ta' tamil distinzjoni. Ija realta ta' San Pawl il-Bahar li propju vdik il-lokali ta' Illum ġit realta ta' malta kolla. ħamor nisimaw kanzunet toħra, electric, time flies, sabiħa ħafna, ti toġobn ħafna. Tkun la' jiprezenta Mark Azzopardi. Smajna red elektriku time flies, jizzim minn vera jtijġ. Fillin kulli konna tfal, Filli jahna kbar. Jina xsepp uħilt, taġ, firri, minn meta laqt forti. Eħe, ħajt, ħajt ġodik. Jina jdu la uħilt taġ, ġodik leta. Kif kont zaħira inti? Zajra, tifla normali, naqram qarba

iżvok vok ta' kien, kont il-kor, kont tendi il-laqat il-li kienu jisiru. U minn hemm bdiet ukoll minn dawn l-esperjenzi din innamra namra ma' radju ma' l-arti performattiva. Qed jina x'ina bħalek iġviri titla' taqra l-Knisja. u żgur dejjem inkanta. Eżatt. xef sigrit Missejt mar-radu jien minħabba l-kant, mela jien kont kanta U l-aspirazzjoni ti għaj kienet dak iż-żmien illi tkun tkanta f'xi Eurovision jew ximkien. U dal kor li konġu fih kien jismu għadu jeżistilhom il-korxa taħt id-direzzjoni ta' Vassallo. Mustija oħra wkoll. U o, o dan, il, kor il konna il-rekord e, ftit mużika tal-miliet. Tal U kien l artikej kien għadu naħseb kif beda, għax kelli, kelli, 14. Snin meta ġejta ġejt U konna rekord jajna dan il-kazed biex mbatim bijawħ fil-Christmas ta' finti fundraising għall-oratorju għall-parrot. U wijħet mit-tekniċi illi nsalmulu minna unnek Eugenio Baldacchino, kien il rekordjani waqt dan il-program u kien baqaj jiftakar il-vuċi ti għaj kif kienet. Insomma, bat-kbirt, il muzika ġbaqat importanti għalija, me tħalt il-Six Form, kont fil-Christian Community, fil-Six Form, il-lum Francesca Bela, emmek fejn fejkot nat-tendi, u konna għadna grup, tal tal ta muzika niftakarni jien, John Berry, Peter Paceros, Norbert, nseċkun jomu palissa, ukenna li Lara u koll, Lara Kauki, illum Lara teix, teix l-Amerika, u fitxuwa għalix fil-kamp ta' muzika kristjana, Lara kibret hafna l-Amerika, u... U dan il grup konnan bdejna jisun tella u ftit jisum koncerts, il-sixth form fil-foyer dak il gbir jasal il-miliet, xidar bawara senar, u bdejna nasbu, kikun ibdaw per eżempju fondi għal-missjoni u għal-xie li U kienu stidnuni, għawnek fuq program, kienu stidnuna biex nitkelmu dwar din l-inizjattiva ta' U konġejt fuq dan il-program kien program zazax, konti mbezza ma jekxtaqt li nitkelmu dwar di l-inizjativa u wara l spiċċajt il programm il-prezentatur il-li kien jismu Alex kien għalli inti jinteressak t-prezenta program fuq il-radio asqat ma għaddit me 16 sena kelli għawnek u kien għalli għaxna se vera tkun tajba insomma f'dik dak iż-żmien li qed nuri l-entużjażmu jiġifieri f'dik il-ġimgħa dak inċempi li għalli ejja fil program li jmiss u naraw x'nistgħu nagħmlu. U nismani niftakarni kellna li head of programs lil David għad Sopardi magħna dan l-istazzjon u kien semani u kien għalli l-vuċi tiegħek vera partikolari Taf li tista' tkun tajba għal fuq ir-radju u kont qed kif jista' jkun għax jif li kelli dawn in-nies il-kbar. U n-nies il-kbar ta' radju, iġifieri, u żguru sa dan tant il-kant kien xi ħaġa li xtaqt kieku li xtaqt nagħmel. U um, ir-rekordjajt, kien għalli ir-rekordjali. Isuħat għamil program. Baffariet li tħob ta' għamil inti. -re il l Mużika, tal-mużika, <laughs> insomma. Internet kien għadu maġiċ. niftakar kontumur ħafna il librerija Nazjonali, il-Biblioteka, li għal ħafna snin kien post fejkon u għost ħafna illum mammu xiex illum il-kodba nistaw nġibu għom motiħor. Imma jem kont nejda ħafna ġoddin il-librerija, anki ġost in għalle, il-kodba. L-ambjent sabiħ, mux. Kien kien vera ġobni. U kellom sezzjoni f'din il-librerija fejn stajt tagħmel fotokopis ukoll, u kellhom pereżempju tista' tniżel informazzjoni fuq kantanti, Dak li konna nsibu fil-magazines. U ti rekordi għajt bieċa. Fil-magazines. U jien niktab, u nihun noti un għamil il-fotokopis u għamilt dan il-demo. Insomma, minn dan il-demo għamilt minn kollox li għandu xieqsam marrat. Minn il-demo dak il-demo għajt fil Mela kważi l-istess jimdejt ta' 15 16 16 16 16

Iri ti kollok id-dona li għaw kol biex inti ta' għamil. Għamil dedikat, jessan fuq, għamil nsemmu di, għahna ma' jkunx pjanat fuq xħan nitkelmu, nistaqsijt juħorġu għek, pero ġi għakanzunet La di radio, ta' Fabrizio Faniello li jura vision il radio, għamil nitkelmu ma' Kristin Warb, għaw għana. Tkun la' għaddi, jiprezenta Mark Atzopardi. Lavon di radio, Fabrizio Faniello, konna għad nitkelmu dedikazzjoni li trita, jiena xkultant għasta l-familja ma jifmu, ni Kristi, meta mmur, s-sibt fil-ħodu, eżempju, jenna fi xar ta' wissu, il program ti għajwek mija b'ta' s-sibt, flok sa' disa' kinsa l-ħaxra, l-għur erba sijat, flok let sijat. U għandim mmur id-darajin. U jahazbu, kelli t-iġi fuq il-radio, ta' bat parla t li fuq il-radio, relax Taf kif? Kontadni vera zaħira, ġifiri ta' per kelli 18 il-sena u tħalt l-Universita' u ta' 18 sena jien kont niprezenta l-Breakfast Show ma konċin suq. Fuq RTK? Fuq RTK. Il-breakfast show kien jibda fis sitta ta' fil-ħodu. Bħal tal-lum, Qabel kien ikunem jisu um, s sistema ta' kif jimxie dan il-breakfast show, anke forsi bil-ċertu links u tal kommentarju, u il-bulletin sħiħ tal-ħabarijiet li kien ikun fis-seba u kien ikollna papers kien iġviri kellek ħafna affarijiet movimentati f'dan il-breakfast show li kien idum sa' disa. Mela jien kont naqbad tal-linja l-ewwel waħda tlaq mill-musta kienet fil-ħamsa fil-ħamsa u kwart traġek jofti t-izjiet tart. Nasal kważi pleżat għawnek, fis sitta neqsin ħamsa, nibda l-program, namel saddisa, warajja kienet t-tħol mill-ewel għal ħafna snin Susan Malvejni, u ovjament ovvjament wara kienet l-ed Susan, un konna l-program kien bejn u bej Sonja, kemm għara kem għaddew affarijiet, Nisbitċa U kont mur l-Università, kollox tal-linja. U dan il-breakfast show għandikun kelli xitled darbit fil-ġimgħa tnejn l-erba' u l-ġimgħa xaħġek. U kien hemm żmien meta kont nagħmlu kuljum kuljum ukoll. U kien differenti ġifri hawnhekk jisu in-namra tiegħi ma' programmi tal-kelma kienet għadha miġ daqsek emmek, għax kienet toġobni għafna il-mużika. l mużika li tijaj kienet dejjem jisu għazla li tintoġob għafna minn mis-semmija jisu dak li -e jizil-listening,

Anka ta' 60s, ta' ġbuni ta' 70s. 70s, per eżempju, 70s, għem mużika vera. Mata ta' lejti, jisjekki tu vera. Vera sabbija, aha, duren, duren. Daw, keku, anka Samantha Fox, Samantha Carla, jini joġbuni. Rick Astley. Daw, keku. Tal-allegrija nejdilom jini. Joġbuni. Mentri joġbuk italjani, ħafna. Ew, jini joġbuni ħafna italjani, u zguru, kelli, jemmek, fejn nitfa mużika italjana. Għabat minn imxejna għal-programmi tal-kelma. Ġifiri, nasib sa' kem konta' mekk, kelli u koll, bosta drabi li kon naqra laħbarijiet u koll, Ma konċi naħdem fi newsroom. Ma konti' laħbarijiet. Ma konċi in-news konċi jisni. Ma konċi kem Ma l jisni. Ma konċi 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 jisni. Unħosni grata li bdejt għawnek, and I still want to give back li l-dak il-post li. U il jirġaj Illi bdejni. U bil-valuri ġvrit nsix etlek. Meta bdejt konna fil-Christian Community, konna dan il-grup eh, fl-imkien tal-mużika, -tal -tal ġvrit su dejem kienem dik il-laqta li xtaqt naħdem ximkien fejn kien kollum valuri eh, jimxi mal-valuri mal ah, ah, li, li kontinħat għan Unaħseb hija importanti, naħseb anki l-etika fuq xandir hija importanti għafna mm -hmm. l-mod kif titkellem ġeħ dimt fuq stazzjoniet uħra, dimt kollim kien kien U ام... dik dejjem ġarrejta miħaj U ġarrejta miħaj fil-programmi tijaj li jekk qed nagħmel programm u tal mużika u tal kelma u x'jinnaf program ta' servizz, jien permetz si għaw irrit namel il-ġit. Naxsepa għalek id-dum, għalek nispanna id-dumu fil-medja, għax l-għat pastazna, l-għat għassajna. Għajin nuqqa t-tenta għafna. Nuqqa t-tenta għafna li jem barra, jem nis, jem sentimenti taħħom, jem l-opinjoniet li rrit nir-rispetta taħħatiħor. Għajin għas kont nimmagina, għabelġ il-periodu tal-Covid, kem aħna importanti un-fissru għannis id-dar. Ġvidik Għasku, għarda għazzaw snin Dik, ma nasib xe il-Covid biex n-sajt. Le, ma jena, dak iż-żimin. Għax, dik kontinħossa għabel. Kontinħossa ma liktar laħsejta dak iż-żimin. Il-tiponnis li kienu japrezzaw, l-li jina u ta' kont bajt imur namel il-programmi. Sa jindak tajt mir-radio, eh? Jina li jina passejt l-poveri l-li mmur. Mux bxelta tijaj? Mux bxelta tijaj? Jina kienin kien għande fuq stazzjoni kont għankin namel il-programmi ta' kollegi tijaj l-li d l-li ma jkomplux waqt il-kofit, xana kien u għafrewna li minni ma jishtiq xie l-studio għaxi bżam minn infezzjoni u għafrewna minn morġu. Li għajistan kaj il-programma. L-għurri mux tal-li kont il-programmet jgħi, tal-li kont namil anke il-programmet għattijor. Naxseb il-nizi da kizmin kellum bżon niktar minn normali. Għamur salba jgħat għal-melliħa, mwani għadin. Għadin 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 Komplu nitkelmu ma Kristin Delika, ta' li toġbok il-bajja tal-melli, toġbok il-bajja tal-melli, għet hop tom, jow il-kanzunetta. In il-bajja tal mellieħa hekk helwa, sempliċi, sabiħa. Imma sabiħa. Ovvijament, inna fuq ta' Malta, huma sbieħ sbiħu, xieċi veri għanna. il bajjiet huma. ma' L-sfortuni li ikunu vaduti s-saru. Sar ikun hemm invażjoni kbira. Jekk ngħidlek l din is-sena 2024 hija sena fejn nista' ngħid illi l-baħar ma gawdejtux. Vera. Jiena sirt nagħmel illi il-ħadd sir naqbiż kważi dejjem. Għax tant ikun hemm nies. Imma din kienet sena fejn. U matul il-ġimgħa mmur filgħodu. fis ta' filgħodu. Ma ħafna bajiet imniċsa. Literalment ħmiex illi inti tkun se tinżel u tgħid isija ninżel f'dan il għawnek biex jaqbatni xaħġa. Blas l-invazjoni, il-flus seħtu anka l-bajiet tana. Kif il-rejba tal-umbrella. Kważi tal-umbrella, kważi edin ġol ilma. Bl-Inglis, you have to duck in. Ġifiri biex meta titla, titbax rasek biex tara fejnom fejna dzona zona tijak, fejna l-erja tijak. id il-pasta zaġni, ġifiri jinti tista taħsib blokmini, tmur fis sabata fil-ħodu, ikun għadhom fid-disa jiġi neħik minn fejt kun. Iżda minn għet jismana jgħid le, mux inti inti mort in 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 l ewwel jien nib emmek. Imma jgħamlu minn kollox. Biex inti ma' ma' tibqax. Biex inti ma' il-padronanza u l-arja, arja zejda, għax l-artija tal-poplu. U ta minn min joħoda kontra dak l-individu forsi ta' karna differenti minn ta'na, illi qiegħed jarma l-umbrelel. Mhux torti jew. Tittoħodha wara l-Malti il il-Malti li huwa sit ta' dan l-operat. Mhux dejjem Malti, la xi humet... postijiet anka sidin mhumiex no, Malti. Ħafna drabi huma Malti. Ħafna drabi huma Malti. Ħafna drabi huma Malti ma jkunux qegħdin hemmhekk, jagħtu struzzjonijiet limu limu mish assolutamente se... Ja taswit il qalb illi l bajt fih tana jimspiċċa u mfadut ta' sek. U tweġġan li il malti stess ma japprezzax illi jisma' inti inti malti trid tieħu ħsibhom daw l-affarijiet. per pereżempju, morna nomu wit iż posti post li joġobni biex biex tom Hemm il-business għax dawn jiġu kull coach. Mhux turisti u għafat li għal-jom illi nizzu għom emmisu il kamra bati nizzu għom mill-ma nafxie biex ikun jistaw jitilaw fuq dawn il-lajċ. Kull zewċ minuti mark, jow toħroċ jow titħol wahda. Binnis jomu. Jomu in between. U le, ma minna aħna minna u għek nistaw l L-esagġerazzjoni għetteqret il-pajis. F'kollox. Ġir kiku għem tajjeb, ġifiri turizmu tajjeb. Jiena nibza, Kristini, il iġu ċertu postijiet barra minn Malta. jien jiena darba kont mi konos, per eżempju, u kont għetni t-kellem ma raġel xieħ li għodun naħata ta' fuq. U dabba dej spiegħalu, l-lumna s-soċja naqmi, għalli għahna, għalli għaw, fil-sajf, dil-gżira m ta' li għalli ma nistaw u mkien. Għalli tant kun nis, għalli postijiet ġew esklusivament għal turisti, għalli l-biznis jinteressu għom turisti għalli wahna fis sajf għalli għet nijġu prigjoniri fi djarna. U di sfortuna t-et nismaxħa għanka mant Malti l għal-ħat maħan nix il-baħar. bahar Jien dina għra dis-sena tawit z weġġatni. għax is soltu ma jidri ġek, għax dejemek jidri, imma dis-sena rajda rajta Eżaġerazzjoni Ezagġerazzjoni għax ma rajt lebda inspekter ta' enforzar, eżagerazzjoni għax rajt dawn id-diet li suppost joħorġu bil- joħorġu bil- ma nafxie id ma nafxie zatt il-kelma palissa għanżax. U Bil-ezzatti. Iġifiri suppost joħorġu il-barra bihom un bat jużaw il-motur. U l-motur kien jgħat id diesel Ġow, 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 u ġow, ġow, Id-disgustajt ruħi għax inserta li dakinar li rajt dawn l-affarijiet jaqbess xieħat minn faċċata minn fejn din imdorrin jom unnis u jumbat jaqbżu minn faċċata u jweġġa. Mm. ta um, dan jodos u xinjitla rasu taħbat ma waħda minn minn dawn id-dajjes. Ma jistax kun nipqaw u ma jargumentaw illi għandhom id-dritt, illi id-dajjes taħħom u ma ċertifikati. Għanna ma nix għetnejdu li dawn nistaqredom għandhom id-dritt jaqlaw u jira għandhom id-dritt, pero jrit kunem il-bilanċ. Għaxissa ġejna li biex xaħat jaqlaw li jira, għetna għaddu għaffa fuq kulħad. U l-lira maħdi x-lira, x-iktar maħdi x-lira, mbaħt iktar rejba, iktar rridu, u n-nisġibnijom. Issom nemmen, naddu minn fuq. Allora, mbaħt imbżana raħdaw l-affariet u d-dimi, naħt imbżana raħdaw n-nis, per eżempju, fuq dawn il boats mux lipsin, supposti kunu lipsin il live ċanka ċertu bajiet, il-liveġak. ċanka ċertu bajiet. bajiet li jqtmu l-lura daw fizz minn koll għallan illegalment il-legalment, imman n-zomma. M-missa daw s r-restorant il bahar fil-otu j U fil-xie jgħi jgħu ur-motijin għor. M-bat n-zidu bħicċa naħal-ġemp, m-bat n-zidu bħicċa naħal-ħuħra. Onni zisna, mux nikkalkula, onni zisna f-sħertu postijiet, nħallu daw n-nisja għamlu l-jiridu u kħajtina turisti, b-s-sħatu Kemmuna mona dizastru saret fis sajf ġifiri aħna jien malti u ma nistax mur fuq kem bid dizastru li di mm -hmm. Noqotnom fuq kem mona, xieġifiri, si kem l-ewel, mux tal-gambani, mux ta' minn għandu deck chairs. Kem jgħamlu li limitu ta' nis li fuq long term xedin nam, ġifiri long term l-impatt ekoloġiku li jinti jgħat illi u liedek, jow it-falta u liedek, għatma jistaw i għawdu il li illi għawdejt minnu minti meta, meta kon Iġi, dawn diri jkunu fina, good citizenship, Inti trit taħseb fħattijħor, ma t taħseb fi għbis. Pero, pero, di tinkwetana ħafna, għamur nisimaw il-joy givers, għam n-sir ta' għawċin t-kelmu fuq għawdeċ bend vera, ta' jibajna hopp in ħafna kanzunetti taħħom din għan inti biss. Tkun la' għaddi, jiprezenta Mark Atzopardi. Joy Givers, ma smajna inti biss. Konna għatni t-kelmu fuq fuq di tal-ambient, fuq di tal-pajis. In-nisma kristin kristin xikultant illi l-effett, għafna drabi nis jaraw kollox politika, miex kollox politika, għanzi għafna fejt, miex politika. Aħna jenni Politika, għax long term, Għaliex long term, o, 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 ma nafux ġifiri. U il-politici, ma jgħadmux, ma jgħadmux long term. U mal-politici li għandhom jiddeċidu fuq daw l-affarijiet u jiddu azzjoni, pero meni gerger, ma jfessiex għed gerger għaxi għaxi biex biex jgħamessara politika, għajan jihdu traffiku, per eżempju. Jina ninkwieta traffiku, Mhux tax indum sija moħħħal u għax tkun ġejjawta, jeħ mela jla ġej l-ARTK. Ikolli l ansjeta diġà, jakiex iku xħana sal fil-ħin. Jak kuxħall xi krejn ma'. fejn, it-traffiku vera jkun hemm traffiku fi triq. ma jitkellem f'dal-pajjiż kemm aħna ibda minni l-ewwel wieħed minħabba dak li qed jiġi f'pajjiżna. Sirna nbagħdu b'ansjetà. Jien qatt ma kont imbagħdi b'ansjeta, imma meta nkun irrid imurx bil-karozza nibda mbati l-ansjeta mela ewwel noħroġ mid-darti. Saq twil ta' karozza waħda, l-unika fetħa li hemm tret kbar, ipparkjati, daw jaqbdu jparkja fuq. Ma tistax toħroġ u tidħol id-darti jak stess. U dik ikunu għamlu illi ma ħażbuġ fatti. Ma tgħaddi minn triq, u mbagħad ta' salem, u mbagħad hemm inċidentalment ħabtu. Barra minn hekk li tinkwetani tat traffiku, mhux biss il-ħilli naħlu l li taqbadna, il-pollution tal-pajjiż ħadd jitkellem fuqha. Kemet nibla u duħan għaxe trafik traffic jizdiet, ekk il-traffic iktar duħan fl-arja, mela iktar marta għalina, mela inti kontent li tuqqat temrat, għax għaw trafiku, traffiku u iskolati għala għajnej, u manħorġu s-soluzjoni. Ma jisset għamil, Mark, fil-proċess? Jina naħseb. Jina jisset se l-karotza? Li, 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 jina. Jina dinetta, dinetta, kont mis-sidem fxie program ta' television, f-tipsi ġimata jina naħseb li f'dal pajis, ma' nix nuqodu, nipqaw nifix jaw għal-voti, u jisna l-fader kris miskiftiġi l-elezzjoni minn u li fl-iskola biex nuqodlu il vot ċertu għaffariet li jettiġu mizuri drastiċi, u ċertu disċiplina ixxiplina ta' jieb, mela jina naħseb f'dal pajis għandu jkonna sens komun, li flok noqodun iffisġaw għara ¡Ah, xekiet la Mark ħajtik boċ, ektit titla' kristin ħattik t-nejn boċ. Imma għanek importanti an, li il-politiċi tħana. il tħana. Il-politiċi il tħana. Il-politiċi tħana. il nazel um, lil mark u l-um u mux lil ċikku, għalix f-mark nara valuri. Valuri, per eżempju, lejn id-dinjita tal-persuna, valuri lejn l-ambjent. partiti l politiċi, għandhom kollom il-gazz, darba fl istorja ta' Malta, l-għatma kellom di, jgħamlu għaf l il-Prim-Ministru l-Kaptal-Oppozizjoni, u jgħajt, aħna ah, fuq dill-ixju, ekk it-nejn it-niddeċidu. Ta' fliħat musija mill-għal. Ta' Għax l-affarijiet li jemżon. Telf ta' voti. U għalek ma nimxie. Dawk l-affarijiet li jemżon. Illi noħorġu prim-ministru l-kap tal-oppozizjoni illu isma. Aħna jitla minn jitla fuq kemmuna jistaw jitla u t-let mitruħ u biex titla' fuq kemmuna t-tħallas 30 euro. Palma jamlu plit il-Kroazja. Illi jinti t ma nafx kemm, nsejt kemm kont t U jgħid li għda, jgħek tasalem inti ħataqta t-tikit u tkun għamil t-satajn karotza biex tasalem. U jgħid li għisma l limit bajċa u

anka fuq affarijiet oħrajn nitkellmu perżempju fuq l-edukazzjoni li involut fija jien. M'aħniex mm -hmm. Ma kapaċi f'dal pajjiż iż-żewġ partiti jiftehmu fuq strateġija tal-edukazzjoni għal 20 sena. Kemm se ndumu bidlu Kull darba li ministru, jew kull darba li jinbidel il-Ministru. kollox, jew kull darba li il segretarju permanenti, jew kull darba li direttur ġenerali minnhom, nerġgħu nbidlu kollox. Maħniex kapaċi noħorġu qudiem in, in flimkien mm -hmm. Gvern u oppozizjoni u nidu l-om sama Di l-strategija wara konsultazzjoni u jisa wara l-eqbel naflimkin. Di l-strategija l-o xinsena, di ma t-intimess. Fil-proċess maħnix nirrealizzaw, per eżempju, inti sammejt il-kamp tal-edukazzjoni. Fil-proċess maħnix nirrealizzaw, illi per eżempju, għanna il-rizorsa tal-allema. Inti għallim, kem seddum eddum t sistemi u lanqas t gwida? Sa' eżattament fejn rrit jimxi. Ema t-iftaħ li xkod, Issa d-din fuq l għallima it-tfall, kem seddum un l-għom għaffarijiet? Iġi firri filli n-bdew n-għalmu għom s-sistema imba t-let xi għara imbiddillu, għaxħan imbiddillu għaffarijiet. Għalxieħat johlom, għaxħat johlom. Għalxieħat johlom xieħat johlom xieħat johlom xieħat johlom xieħat fil xieħat johlom fl-opinjoni tiegħi. Jekk mhux ħaj isiru dawn l-affarijiet kif qed nissuġġerixxi u hemm oħrajn li jsuġġerixxu We have no hope. Għaliex ħan nibqgħu dejjem nifixxaw għal dawk l-erba' li jeddu bil-vot. Min ikun. U fil-waqt qed nitilfu qed nitilfu mir rizorsi Min ikun disgustat minn żewġ partiti ma jmurx jivvota, allura dawk diġà qed mill il-goweħed ibqgħu għamlu li tridu ma jma nivvutax allura gvern xorta jitla. Jivvotaw ma jivvotawx in-nies, gvern xorta jitla nkab ħamsin vot jitla gvern taf kif u nibqaw nek, ekk, nifisġaw għal-voti, u jekk li jħor irri tizit erba dek ċerżu jmuri il-wihet, jajn l-wissan itla fil-gvern inti jomlok, daw klerba zejrin, u għadu Jien nishti, li f'dan il-pajis, l-ewel net, din il-ħagġa li kollox bidrit, għal kollox għanna dritt. Naqtaw għadak xejn. Ukoll. Aġissa daq Ukoll. Daq wis. li l tistenna

Naħmel il l nħobbu ta' sekku ta' mm -hmm. fkif, that, that is my, my target. Ta' mor għan kanzunet ħara Kristin. Dinja ta' fil vella, ta' ġobni ħafna, et titlu na' ekk, ma' kif għamela Filip kien an na' antika jisima kem jimbezzub, pa' umana. Tkun la' jiprezenta Mark Azzopardi. Smajna li fil vella kem jimbezzub, id-diskutajna ħafna fajt, pero inti mamma ma' Iva, liktar ħaġa, liktar rvu l-importanti fil-ħajati għaj. Daki number one, mux il-radio. Mamma ta' tlet t-tfal, nasef l mar marraġel l-izbahu l-ikbar proġett li għamna fil-ħajat għana. Mamma ta' sem, Katrina u Karla, li għandhom 19, 14 u 12 sena. Għandu t-tifel l-ikbar, mux jiet Malta għati sudja l-Amerika bħalissa. Um, aha. U ħajti id-dur. Maħħom. dur U anki l-azliet li għamilt fil-ħajati għaj, inkluz azliet ta' professjonali, ta' xol, dejjem kien id-dur mal ħinijiet mal mal ħtiġijiet li għuma għandhom. Etna raw ħafna zaħar l-lum Semmejt it-tifel tijak għet istudi għal-Amerika, li mor istudi barra u li pa' għem. Tinkweta din pala mami? Mela, pala mami ma tinkweta nix, Jekk Jekk nimmis tifel Iva, jekk il-social media tejn xieġifir il-lum bil permetz tal-WhatsApp u sistemi oħra, inti t-istat tkun iktar minn Innaf ma ta' jien kontat nistudja l-Amerika, l-ġenituri ti għaj kontin ċempillom darba fil-ġima, U kienet tiswaħafna flus dik il-telefonata, jiena f'il-lum il-tifel għaj. Imma ta' konz l-Irlanda konna n-nikt bil-lum l-triq. U l-triq, il-tifel għaj meta' ikon rritijajt liġħħġa, jow per eżempju nitkelmu fuq li kell, jow ma' l-lum xet il-sajjar, jow namlu WhatsApp. Da' segwa. Unajdu għara, Sam, l-lum il-tinsajjarek, jow etnamel, namel ġriddi kif faċi, inkredibli kemm faċi li taħt affarijiet. Ibma jfissirx li l-istess da' s għandi. Meta t-sata t-tanni, għadda tal-inqas, Jow, meta ħna kull fil-axija, għanna niklu fl-imkien id-dar. Forsi s-semmi għadda nejdu l-kivir nġi l-ektam Diffiċli, għadin li, niklu tart li mux suppost, mux tajjeb pa' s għana, imma skapitu ta' dik. Lesta nistenna, illi anke kisiru d-disa, jow id-disa u kwart. U dak il-ħin għedhi fl-imkien, dak il-ħin niklu, dik is sensazzjoni li ġibart il-kulħat mal-mejda. Ma tanġi baqa ħini taġabra l-familja l-lum? Għax kulħat bil-ħajja bil U dak u għal t television Imma kien jaraħ kulħat. Ma konna nġabru kolla n-għara u Illum inti tara t-televizjon. Xaħat t-jara l-loba fuq il fuq Xaħat t-jara ma jara t So we really have to make an effort. Tittam, l-effort biex il-taf kien fl-istessin. Jena li għandu il-preferenzi ma mux iż-żmien meta għanti fuq dak il-ċenel jaraw id-dar għandek televizjon u fuq dak il-ċenel għet id ma għax għomma li blu. Il-messagġ li nġtiq nadi għad i u għadan. You can make it work. Iġifiri bid-difukultajiet kolla ma jfissirx li jen għatma kelli difukultajiet. Ma jfissirx li forsi kien ikun aħjar kiko kon naħdem full-time fċertu zminiet minn flok part-time u kienu konna ntrojtu iktar u forsi konna nkunu aħjar. Imman bat inti titgħallem ta' d-dibda' li għandek, inklusi tfal, jirrealizzaw dawn l-affarijiet importanti li jirrealizzawhom illi l-flus u l-affarijiet ma jaqgħux mis-sema, imma rridu naħdmu għalihom u titt prioritizza. Iġveri naf li hemm barra din jisimgħuna u jgħidu ma dof t tfal, jien isaqsu nu li kif kellek tliet tfal kif irnexxilek, kif irnexxilek fil-ħin, kif irnexxilkom finanzjarjament, kif irnexxilek bl-enerġija tijak. Imma naħseb illi il-familji tagħna illi għanna l-lum, we need to promote this. Ġifiri għanna bżon illi nipromovu. Kif irnexxil konfinanzjarjament? Mark, għas nistan nispiega, għax meta tkun meta jkollok 10 euro, ta' dib 10 euro u jenna xilek ta' U meta jkollok 20, ta' t kollha l-20 euro u ta' l-20 euro. Mart kenna fil-familja, diffikultajiet ikollok, il-bżonijiet fil-dar di jem ikunu għadin emmek. Mija kusjoni ta' jenti xlest ti prioritizza u xlest li tis-sakrifika, tri tis-sakrifika ġifiri jista' jkun li din is-sena u s-sena ta' wara, inti ma tistax tmur vaganza. Għandek bżon tħod għal-holiday ġifiri t-tara kif se pjana biex tiħu tip ta' vaganza unek. Jek ma tistax. Jek ma tistax s-sifer. Specialment tkunet trabbi kollok għafna spejjes. Ma veru għamistax importanti da. Għaxi kultant, vera jajdu l-ħajjoliet u għaffariet, pero xikultanti s l-spiejes ħana s-rinna n-zidu biex nkunu pal-għum. Għumman n-istennew t jien narra kopi il-lum, għadin l-estu l-ewel dar taħħom, t jitħlu fluf djun u spiejes veru gbar. Narra kopi li d-dumu għarajes per eżempju 8 snin, 10 snin biex il-estu għax il-safajna din il-estu. ma jimman istiċnejt, meta bdejna jenu raġel, la kelli fl ewwel post li kellna, la kellna bibin. Kelli l-kċina u kamra ta' sodda. U fejn teħasil? U l-kma tal l-banju. Biex tibda bil U bdejna bil Des-sena naħdmu fuq kamra, umbat timna fuq kamra uħra. Ġivirima, u jekkenna living room baffariet li d iġifiri sofan id-dubajtu manti il-mami, it television ġi minn min Un bat inti tibni ġifiri danu messaċu kol illi sfortunatament iż-żazaħtana jiridu kollox. Perfekt u lest mill-bidu. tal-aqwa. Naf li jem barrejna fieħ kiet nitkelm fuq il-propieta, naf vera għolja biex t l il-propieta. għolja. Għafna għolja, ġviri, inti taf li għandek sa' għandek 65 sena zgur li sa' tifqa tħallas il U għandek ċank gbir mill-paga tijak. Għat mwede Biex tkun tista tħallas. Għat sebija realta tal-maġġoranza tanni. Ġviri, naf li jem dawn il-difugultajiet u nispera li l-politiċi li semmejna iridu jindirizzawom. Jekk inti pajis għandek bżon li kollok familji zar u li għedin rabbu it-tfal, mela x għamlu fil-proċess biex iguru nistaw ninvestu biex dawn il-familji namlu iktar faċli. Pero ma jistax jkun il-gbar, jtġibu għamek il-żar stess. Il-gbar stess, aħna gbar stess il-għalix nara. Il-gbar għedin infizzu. Jina nara z-żar, ta' 18 il-sena. Bil-rispet kollu, ta' jissajna ma kellix karotza ħata' għabicċiet, ma ta' kellix 18 sena kellix karotza' okej. Imma hemm karozzi li jiswew mont u hemm karozzi li jiswew mont ħafna aktar. Jiena naf il-karpak tal-università forsi jgħidu li ma u mhux kollha tal-istudenti. M'għandhomx il-karrakki li kien naħna. Jiena naħseb illi kif qed tinti titidra li l-ewwel ikollok biex tinqeda. U mbagħad ma' żmien kif tibda taħdem u tibda tilha l fuq tibda tabdejtja. Kulli l-affarijiet isiru pass pass firri ma jissa xo kollox Fsalt kollox mill-lewe Aċu mbaħt bil-forsa għat iġen Aċu mbaħt iddaħdem iktar iddajn jibda jiklo Ima dalijet nejdu fl ta minna għandu 18 19 il-sena Li dan il-mobile Ima jaraw kollox instant Eh ma Ma nafxina tal-mobile Jina nixi mobile type Abel jiaf ma mux nixi juħadru

li jitqamlu l-importanti huwa li jinti dejjem kif kienu jgħalmuna l inna Ta' għamil pass iktar mill-li tifla. Dik hija l-importanti. is huma. Bil-Malti jem eżattament kif nejdu għamma, mis nejdu naħseb kiku illu ma għandi 12 sena, nipreferi frakun għod nibdel il-mobile kol 6 ġurno fuq 1500. Dawk l-1500 kol 6 ġurno fuq holiday. U s-wabli għanna narawom hella fuq mobile fuq għol. Holiday miex hella, si jifru, iftħu moħkom, maċi s-safari iftħarek moħgħi, nispreferi kiku z-zazahim fuq il-flus. U s-safari jistaw jikbru, emħafna medzi l-lum anki ta' kif jistaw iżuru pajizi fl-Unjoni Ewropea bi skemi. Il programmi tal-Unjoni Ewropea, jena kont wieħed li mort leċċur nistudja barra grazzi għal-Unjoni Ewropea. Issa għandhom wieħed, jgħut on the move laqasna f'xi smur. Inti tista' tmur minn pajis għal ieħor. Għamur nisimaw kanzunet toħra, Kristin. Un bat inkomplu nitkelmu, ba' l-ħart li parti dżar, i pa' għumana. Tkun la' għaddi, jiprezenta Mark Azzopardi. Il-akom tkun l-ura għal tkulla għaddi, l Kristin Delikata, vera, Kristin interesanti, titkellem fuq kollox, u titkellem ħafna fajt mill esperjenza Iġviri, l-esperienza tijek pala omm, tittibda tħuħroġa iktar. Iġviri, issa, issa, tajjeb illi namlu programmi pal dawn. Xinti tijem t-intervista l-ħattijħor? Ma jien nati taw pali mill-esperienza. Tati tips, nisimak kien tati tips, ma forsi ma jkunux deep

Hija xi ħaġa li, li, li nistgħu nagħmlu minnha wkoll hemm bżonn naraw iktar mudelli u rwoli pożittivi. U e naħseb għandna ħafna modelli u rwoli pożittivi li nistgħu naraw, pero sfortunatament l-iktar mudelli u rwoli illi jagħmlu ħitt huma dawk li jkunu fuq xi ħaġa negattiva, l-iktar li tellaw il-views u l-iktar li jtallaw il views Jo fuq is superfiċjal. Af kif jiġri jiena per pjaċir pereżempju lill-vidjow sa'dan il program li tfa' fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi kollom ħafna ħafna views. Ax Aş, mux għax ti għajta. Uh -huh. Imma nejta tal-inqas, mux minitella video bil-klim pastas u bloċċen biss jidbis, ikollu ħafna views. Għahna għetna għamlu ħaġa li t li t il-persona, l-valuri tal-persona, xed jgħu. kif? Allura n dik il ħaġa għadu mirduwa. Il-fat il-program tijak jismahu daw klelu f'kolla, uh -huh. li li t ħafna kuraċ, per eżempju, għax nejtara, Matul il-ġemma jkun hemm Kristi ħafna nisa għadhom iridu għall-affarijiet sbieħ. It-tipsi li jkollu il-programm il-mistiedna l-pariri. Issid jgħid isemmi ta' l luf fil jkunu qegħdin nisegħu l-programmi tagħna. Jien ma tantx jagħmlu bija, ġifieri il-programm importanti li jkollu segwaċi. U dan inti tkun qed tħossu pereżempju jien waqt li qed il-programm nirċievi ħafna kummenti bil-WhatsApp bil qabel ma kellna l-WhatsApp. Kienu telefonati, sms telefonati, l-SMS. L-SMS f'titi wetta kien differenti għax minnħabba li kienu jridu jħassu tariffa tijaw, kienu jgħidbu veru f'titi. U Imma kien vera konċis dal-imbirek messaċ. Illum bil-WhatsApp. U għalix faċ li għalina ġurri li kommenta. U per eżempju jgħidbu ħafna semmi għatarriet. U nirrispondi għom, lura l din l-interazzjoni, imma ġveri kull program li, li namel, dejjem najt, illum nispera li kontaġit imqara l-persuna wahda li kienet t-segwina, un kredibli ġviri l-taqma ġaħat jgħidli kellek program kiko taf kementni, issa jek program fuq il-wirdin ma roni tal-pest control. Jow kienx programma ma xaħat mill-avokati ta'na. Jew kienx għalix jinġib til xaħat jitkellem fu servizz. U inti għatma ma xaħat jinġib bżon? Inti tkun fuq. Ġviri għal ma għandix il-roni? Għax ma għandix il-problema. Ta' jgħib li nisimaw il Għallek ta' għal dik il-problema, nistan kun nafxan din għamel xie problema għala l-kulħat. Darba, kelli. Avokat kulħat jista' bżonnu, specialista kulħat jista' jġi bżonnu, notar kulħat jista' bżonnu. Darba, kelli, kelli program, konna għedin nitrattaw it tema ta' suicidju, kien settembru, il-xar li huwa il-Suicide Awareness Month. un u niftakarni konna fl-studio Zlantiki, U konna din nitkellmu u jisnijak vera dħalt veru f'dan is-suġġett nejt madhom kemm un nies batu, kemm ilħallu wara jhom dbatija ġifir meta din-straġedja s kemm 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 minn dbatija dawn in-nies Jumejn wara dan il-programm kont għamiltu t-tnejn. Jumejn wara l-erba insirnaf illi xaħat um, li kont naf miet it-tifel ta' din il-persuna b'suwiċidju. U għara kienet kontatjat din il-persuna u kienet għalt li lan għastem kif ġraw la' farijiet. It-nejn kontet nisma l-program ti għak t-tkellem <gibberish> dwar dan is suġġett U it-nejn t-kemmi xaħġa kera illi ridu jaddu minna l-familji. Għart li u jumejn għara ġarraf ta' jien u ma' staħċ, mandunajċ, mandunajċ forsi bxie affarijiet illi forsi stajt najn lil din il-persuna fil-familja ti għaj biex ma ti x-suicidu. U emmek tara, kem jista jkun gbir il-tarif li għana nkunu għedin nad. U kollu tara u koll li għana bħala nis rridu realizzaw nirrealizzaw li missemma l fil kuħat l-istess. Meta għana raw dawla fajtu nisimaw dawla fariet. Kultant kun hemm nies li kelli naraw programmi fuq il-Mart. Palmeta naraw programmi. Storja fuq il-Mart. Illi qegħdin fil-vizzju ta' droga. Mela kelli il-ginekologa Provġin Kalli Aġus kienet waqt il-programm u kienet qed titkellem fuq kundizzjonijiet partikolari tal-nisa. U l fuq il-Messenger tiegħi tal-Facebook li ma tantx imma u l-is-samija nejdilom nejdi li li fuq il-WhatsApp għonek. Imma so ma darġi vejtu kien is-sebt fil-ħodu u rajtu dan il-messagġu. U din-is-samija it-tibgħat li li kienet għet t-segwi l-programm, dawn is sintomi u bdittin U l-il-din-is-samija ma doffi... Fit-tex mur muran t-tabib veċin tijak u għara, illi jirreferi kant u għek għamilt. U din il-persuna, niftakar ik-kontat jatni għara, u kienet għart li, grazzi ta, arki aċil t li u fil-bidu tijaw, stage one jgħat il-kenzir tijaj, li għeku muxa x nisma' l program, u smajt b'dak li kontu id-intijdu kiku kon naħseb li għandi xaħġa ġoħra u mux kenser. Ġifiri, dawnu bat ikunu stejer tal-fejn nħoss għanna għandi d-dmir li għamil għanati dan il-servizz. Pero importanti li nirrezzaw li għahna mis ma l-isfer kolħat l-istess. Nisimaw ikunu konxi li laffajt kolla li għalaw il-ħattijor jistawi għalaw l-inna. Għax għahna maħni speċjali ktar maħattijor, U tajp l nkunu format fuq dawla ffajt biex jekxie darba jgħaw l-inna. Għana mm. nkunu nistawnafu għanki fejn fitxu lajnuna. Għammu l-nisimaw ta' stereotipi. ne, naħsebija tal-kantera tal dik ta' njien. Tlet kitarri u mandorina. Jitrilli tal-kantera. Tal-kantera. xil-kantera niftubjom maġin nerġan daħal diskohra taħħum. Kantera, tlet ta ma kitarri u mandorina. Pa' Skun -oh -ma Mark Azzopardi. Kantera t kitarri u il-kantera u stereotipi stereotipi kultanta, ne ħafna. Ma differenti minn. Differenti, ma vera joġbuni. Kantera namlu sigla taħom ta' tkulla wadi għal-kanzunetta ta'. Stereotipi għandhi xejn ta' kimħabba partikolari. Kanzunetta fiura. Kombinazzjoni xeħat mil-ġenituri tija u il-mamata xeħat minnom. Ija wahda mis-segwaċi. Etteni li juma kienu fil-programti, stereotipi u anki kantera, pero tajbin. Daw l-artisti zar li għet jamlu tant mużika mal-tija sabiħa. għal sa t dik taħħon fuq pultruna. Fuq pultruna sabiħa ħafna. Jina l-favorita t ma dei, mne, c ta' stereotipi imma l-majk dajem nejdu me taħna ja fiura. vera sabiħa għanda xieħħaġa ki s-dakna għekki għekki Ja, għekki għekki l għekki l mużika l għekki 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 fuq ir toħroġ persuna kalma ħafna. Nasib kalma, imma naf nissan kun furja, eġi Jek ta' bizlek, ta' Imma taqbizli bizli, ta' xejn b'mot ta' fani. Eġi għal min jafni liktar ktar nis klos ti nar ta' tibben. Ta' dik is sekonda u umbat. Nikalma. normali. o, o, min jafni jit għax l ewwel li li għek vera għankun iġrabjata u imman bat jgħaddili. Man zomx iġviri il-natura ti għaj, ma tanċin il-konfrontazzjoniet, ma tanċin hoppom. Ma ċertu batti tibekki għek li jistaw u id-dejqune għafna, għallura n natura

U dawn ħallew dawn il-pjanċi kbar tal ħadijt u kull karozza li tgħaddimifuq min fuq, bu bum bu-bu-bum, u ma u ktar. U ċebbilt li l-sindku, il-rabjata, għma jistaċi kunni b'għawzi għaddejim f'da trapu f'da l-torbi u kollu, għet jismanin irrabja. U da sintku eg mot kalma għalli ta' għax taħtna. Ja ta' Infrastructure Malta. Ma dik ta' fall, xafna nisba għaw jazbu li t-torri taħt il-konsilli. Għalli di dan għasol ta' infrastructure Malta. Għalli ma tu għusib, lil li l minedni għusib. Xin tajt dik il-sekonda s-sesset ma kont goffa. forsi inst majt ekka irrabjata daw il minuti. U mill-ewel batlu messaċ, etlu grazzi immens, tal-li għal-kemna fil-li forsi fi situazzjoni li jed fija ma tan ta' għamela farijiet, ma tan ta' li li kellimtni, li rispondi. U rispondi l-għura, mill ħafna drabi ta' u msi kien ħafna.

Għal taċċi t li kunieħx verraħal. Mietħafna draħt, biex ħol li f-fist-torq maħi kunieħx t-sirum l-konsilli. Għax l-konsilli l-torq maħdum xieqqaw taħtum, te fħem? l bija ġuferi, kalma, n-u b'ieċirek, xiftit mużikaħu. Sabiħa l-manħallix nis negattivi jikk kontaminaħu li l-pacċi t-għaj. Iżan, dikjaħ, importanti. U l-sibiet t-għaj ġuferi Daw l-affariet kollha ta' social media, ta' Facebook, u dawn il-gruppi u għolħat jidġi il-tu jamen. Jena munaħċu fjom, laqas. komunika, Naqrom. Aċie juk, li laqas naqrom Kristinta, ta noħroċ minn. naqra, naqra għalix minnom ikun qed nitgħallem ukoll xinu ma il-frustrazjonijiet, xinu li qed jgħrillu t inti jena ma tnaqbat il mobile inti ħadd dejjem biex jirrispondi ma biex jirrispondi messaġġ jena social media nihom biex jirna diktar affarijiet ta' traveling affarijiet ta' stanis per esempio fuq Instagram in-nies li tfollow ja meta jisifru nihom biex jirna Jini kollha ħafna affarijiet aċċin ħafna l-arti jiena fuq Instagram meta allora meta kollha ħafna eżibizzjoni eżempju li sena mort kreta u tiċċ kemm marru kreta nies biex saħħatija jaħraw l-stories fuq Instagram ma spiħa xi nambat jina naħseb li palma jina nara minn għanta tiħor. Meta mħuġveri tiħu l-ħin, ninti biex tuqot tamilom daw. Imma ġast tiħu ritrattu jew video. Jimman għax namilu. Għatella mużika U għi mużika mux malaj minn Instagram s-sisma. Għax namilu għaffajt komplikati, għaffajt liktar sempliċi. Per jina nħosni. Nħosni fid-dover li jek jina rajt taċħat tiħor. Għatħajartim murf f'dak il-post. Meta mmur xi mkien jienhom bata għandi nagħti wkoll biex ħadd ieħor jista' jitħajjar minnu. Sabiħa. Allura hija xi ħaġa sabiħa. U ħafna il illi jsir jiena nagħmlu għax nara fuq l ta' xi ħadd. U mbagħad tkun hemm nisoħra li jara fuq l istori tiegħi eżempju qed ngħidlek mort kreta flulju. U ma nafx kemm Sena l-oħra ġra li hekk oħra murna Kalabrija. Kalabria bellezza l-bahar. Imma għatmu kelli f-mukħi li semmurru f-tintiġi fit-takuna tal-bahar. il bahar sabiħ u għada l-antika. Um, Raw. Mela, l-Inglis. U li kell tajjeb. Li kell tajjeb. U um, niftakarni, rajt Giovanotti għandu uh, diska. Mendaċeji um, movimentat, insomma. Nis-sanaj um, li xisema. Le, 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 le. Is-sena l-ohra ħarġeddin. Kontrajt il-filmat is-sena l-ohra. Mġbut, ġodan il-post jismu xilla ġo, ġo Kalabria. vera, vera sabiħ. U niftakar xinajt u għed, Ah, kemmu sabiħ tal-post isu, xlendi, marsa l-forn, marsa xlok mix ta' xi 30 sena ilu, għek jisu jider il-post. Għandhom għafna postiz biħ l-Italja. Ovvjament għandhom tropeja li għatur. Ma t-iġi baddura għat l-Italja. Għamur nisimaw l-konsonetet għabel tal-axħar u batnal u Kristin, jibqaw maħna. Tkun Jiprezenta Mark Atso l Lahar partji ta' tkullawaddi l-lum, għat jirhafna ħafna bi Kristin Delikata. Ja, għad għos li kondi. Nistawna għamlu sirji saħna. Ila ġeja ta' din l-intervista. Ila ġejja minn bdejt il programmi s-sena l-oħra. Emma, kull darba, specialment ma tfal tfall, ikkun u għedin fil-istagġun tal-skola ikolli ħajti tippakjata, t-falti ħaj jamlu ħafna t jiet ekstra kurrikulari, jitalmu l-muzika, jitalmu l ballet jitalmu forum uħra ta' sfin. U ma' iktar affarijiet li jamlu ksinni. Kull jom ma' jifqux u vera naħdem maħħom biex jikbru kol anki mill millat kreattiv u mill artistiku. Jien ħanti ktib, għax ħahna l-Merlin Publishers, kol ġimajtuna ktib. Grazie. Għal-mistidna ta' u għaktib ta'. Antoine Borch, kien anki rebbi tal-premio tal-ktib, jismu fit tixni Sibtu l-ekna uħxolli, l-ekna ħafna ta' tal Għal-kaxi, għan bat għabel ditla għan n-sir. U ma t-kellimnix, ma t-kellimnix fuq l-imħabba ti għaj lejn il-qari. Għalek. Dina għal-minet jismana il-lum il-Librerija Nazjonali għanda servizzu kol il-li jinti t-istat taqra, il-taqra online. Taċċessa u taqra il-kodb online. Taf li paċenzja na. Bil-kard ti għak tal-bibliotek. Jina nkun irrit il-ktif fidi. U imma per eżempju jinaf, forsi jem rivista il-li tolqtu. Jinaf, dawni rivista l li naraw fil-new stand. Kolla tista s-sibom. S-sibom kolla. U vera nħu pjeċir. Ġili kunem ktib l-inkun n-iġtiju. Ma toqqa taqra. Ikun on-lawn, eh, u kol ġi t-toqqa t-istenna il-ċans tijak liġi. ġi. online ikun on-lawn. U kol, u kol. Għalli nisi draw jistenna u għaxdik l-fni għaw. L-għentu t-istenna, per esempio, t-kuntaf jgħet il-numru t-lieta fil-Q. Jgħu għaw xeħmista soħra jridu dan il- dan il-ktib partikolari. Tajib, il-qari għu importanti, għafna u koll, għanki jina nuzaħ pala metzari l-assamen. U bil-qari tigber, bil-qari. Tiftaħ moħħo. Tiftaħ dinja, tista titħol f'dak il-karat, tista tkun iktar sensitiv, tal-emozjoniet, tal-sentimenti. Biografiju, u specialment għan istaljani, għandi għafna. Dar tijeli ktar għandi kotba bit-taljani. Bit-taljani, u għafna għara bit-taljani. għafna għara għafna bit-taljani, tejdu li. l-ktib, la porta lettere. Ktib sabi ħafna, Ta' se kanej l-ek. Nsibu. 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 Għaxin liktar ktar naqra ta' nistaqsi. Novella vero vero. Palissa kontet naqra, kont ba' infinitit fuq Raffaella Karra, per eżempju, l-axħar zentin. Nispicċa u jħet un xieħor. Le, minn da' sekk. Għandħafna ta' Maurizio Kostan. Autobiografi li rajt kienet tal-kleriċi, ta' Antonella. Għandħi ta' Reġina, ta' ġeriskotti. Missa, Njenni xio minnħal jom, imma bat ma t-kolli ċansi bħedan għarum. Grazie ħafna Kristin, li s-sinti b'għakum maqom kull-jum, n-disal u d disal ġimma fuq RTK 103, dawk jikollom ċansi s-simawa kem live u għanki mbat s-sibu l-program

li kun għatisimawna u jarawna fuq YouTube, komplu għu għart k u 3 inauguralkom il-komplement tal-ġurnata tajba. Skun għu għart, jiprezenta Mark Azzopardi